Membri parlamentari tal-Gvern resqu talba formali biex l-Awditur Ġenerali jinvestiga l-kuntratti tal-Vitals Healthcare Group. Dan fatt-ieħor ta' trasparenza mill-Gvern li sostni li m'għandu xejn x'jaħbi brabta ma' dawn il-kuntratti. Bil-Gvern daħal fiftehim ma' dan il-grupp bilan li jibdel l-isptarijiet San-Luqa, Karin Grek u dak Ġenerali Tgħawdex f'postijiet li minnhom jingħata servizz tas-saħħa tal-aqwa kwalità bi sħubija mal-privat. Filwaqt li l-Gvern dejjem qal li lest jippubblika l-kuntratti, is-samar pass iktar, kif spjega l-membru fuq il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi Charles Manjon. Il-Gvern ċertament m'għandu xejn mhix jissi minn daw il-kuntratti u għalhekk ħassejna li għandna nissottomettu aħna daw il-kuntratti l-Awditur Ġenerali tramite il-Public Accounts Committee kif hija l-proċedura. Il-kuntratti ħanadduhomlu sħaħ, ġifieri mhux deducted, l-Awditur ovvjament imbagħad joħsibu fil-kapaċità tiegħu li għandna fiduċja sħiħ fih x'inhuma l-affarijiet kommerċjalment sensittivi. Imma ħajara kollox. Il-membri tal-Gvern li jagħmlu din it-talba huma s-Segretarju Parlamentari Ian Borg u Krista Ġus u d-Deputati Charles Manjon u Joseph Farrugia. Huma għamlu dan bħala membri fuq il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi. Huma talbu li l-Awditur Ġenerali janalizza 5 aspetti. L-ewwel jekk il-konċessjoni lil Vitals Healthcare Group tirrappreżentax valur tajjeb għal ħlas li se jkun qed jagħmel il-Gvern għas-servizz tas-saħħa pubbliku. Jekk hux se jkun hemm titjib fuq il-livell eżistenti u jekk iva x'livell ta' titjib. Jekk il-kuntratti kollha inkluż l-investiment fit-turiżmu mediku u l-Iskola Medika ta' Barts jirrappreżentawx benefiċċju ekonomiku. L-Awditur Ġenerali qed jintalab josserva wkoll jekk id-drittijiet tal-impjegati f'dawn l-isptarijiet humiex imħarsa. U finalment jekk il-kuntratti jinkludix proċeduri suffiċjenti biex il-Gvern jikkontrolla il-progress fuq l-iżvilupp tal-proġett. Il-Ministru għas-Saħħa Chris Fearn qal li l-Gvern għamel din it-talba b'wiċċu minn quddiem. Mhux tal-li m'għandniex naħbu minnhom dal-proġett li qegħdin nagħmlu tal-li aħna kburin bih. Aħna kburin illi ħajkollna Sptar Ġenerali Tgħawdex ġdid b'450 sodda, ħajkollna St. Luke's li jerġa' jqum fuq saqajh b'isptar ta' riabilitazzjoni, ħajkollna Skola Medika ġdida f'Għawdex Barts li ħadd toħloq attività ekonomika kbira, u ħanerġgħu nagħtu sptar ġdid għall-anzjani li ħajkun l-Isptar Karin Grek, u allura aħna biċna minn quddiem illi nixtiequ li niddiskutuhom daw il-kuntratti u niddiskutu dan il-proġett kemm fil-Public Accounts Committee kif ukoll fil-Health Committee u wkoll anke fil-plenarja tal-Parlament.